Matul id-diskors li għamel il-ħadd il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela wassal messaġġ favur is-sigurtà f'pajjiżna, favur dawk kollha li jħarsu l-liġijiet. Fl-istess waqt wissal lil min jonqos milli jirrispetta l-liġijiet li se jkun qed iħallas prezz qiebes. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern se jibqa' jinvesti fil-forzi tal-ordni u fl-istituzzjonijiet kollha bilan li dawn jiġbdu ħabel wieħed u jagħmlu xogħolhom b'mod b'saħħtu. B'referenza għall-inċident li seħħ fil-Belt Valletta fejn żagħżugħ allegatament ġie attakkat minn grupp ta' żgħażagħ, Dr. Abela qal li l-inċident nissel sens ta' rabja, iżda rrimarka wkoll kif il-forzi tal-ordni aġixxew mill-ewwel. Ħadd nifs ta' soljef meta l-forzi tal-ordni tagħna aġixxew mill-ewwel b'mod effiċjenti, resqu lill-aggressuri quddiem il-qorti. Il-qorti fehmet ukoll il-messaġġ importanti illi ridet tgħaddi, fehmet ukoll kif dan mhuwiex biss każ illi ħalla vittmi konsegwenza tal-inċident imma wkoll li ħalla xokk fuq is-soċjetà. B'mod ġenerali huwa dak il-messaġġ illi rrid nara l-istituzzjonijiet tagħna jibqgħu jagħtu b'mod ċar. Messaġġ wieħed l-istituzzjonijiet kollha illi jiġbdu ħabel wieħed favur iċ-ċittadin. Fir-rigward tal-qasam tal-ġustizzja Robert Abela rrimarka li l-Gvern kompla jinvesti fil-ġudikatura kif inħattru numru ta' mħalfin u maġistrati biex bekk il-korp tal-ġudikanti huwa l-akbar li qatt kien fl-istorja ta' pajjiżna. Għaliex tal-investiment b'saħħtu fil-ġudikatura x'irridu illi il-poplu tagħna b'mod ġenerali kull darba li jirrikorri quddiem il-qrati tal-ġustizzja, kull darba illi jkollu xi kwistjoni li tiġi deċiża mill-qrati tagħna għandu dritt li jinsisti li jkollu ġustizzja effettiva li tfisser ukoll ġustizzja mingħajr ebda dewmien żejjed. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-pieni li jingħataw mill-ġudikanti f'każijiet kriminali. Huwa jemmen li wasal iż-żmien li jiġi revedut il-mod kif il-ġudikanti jaslu għas-sentenza tagħhom bilan li jindibat messaġġ ċar favur iż-żamma tal-ordni. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu jgħid li f'pajjiżna rridu nsaħħu l-kultura tar-rispett reċiproku.